Il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenek Adami kellu jissospendi ruħu sakemm tintemm l-investigazzjoni li qed issir b'rabta mal-investigazzjoni ta' Capital One fejn hemm allegat ħasil ta' flus. Dan intqal minn Simon Merci għal wieħed mill-awturi tar-rapport ta' telfa tal-Partit Nazzjonalista waqt il-programm One Week ta' nhar il-ġimgħa. Le kellu sakemm jgħaddu l-investigazzjonijiet auto għaw xejdulu. Jissospendi awtomatikament. Merċiqa kien ċar fiħsibu din id-dikjerazzjoni r-repetija darba darbtejn. Illi Beppe Fenek Adami għandu jissospendi ruħu? Iva, m'għandix oġġezzjoni, kuku kont jiena kont nagħmel. Il-programm One Week li x-xandar nhar ta' ġimgħa wara l-aħbarijiet iddiskuta żewġ każi li ddominaw fl-aħħar ġimgħa. Il-każ ta' Beppe Fenek Adami u l-investigazzjoni dwar ħasil ta' flus u dak ta' Tonio Fenek u l-Falcon Funds li qed ikun investigat mill-awtoritajiet Żvediżi. Fil-każ ta' Tonio Fenek, din il-ġimgħa ħareġ kif l-awtoritajiet Żvediżi għall-pensjonijiet esprimew rabja għall-mod kif il-Falcon Funds għadhom ma raddewx il-miljuni skont il-ftehim mill-ħuq. Fil-każ fejn issemma Beppe Fenek Adami kien hemm ir-riżenja ta' Richard Abdilla Castillo minn kumpanija oħra u dan minħabba l-investigazzjoni. F'One Week Simon Merci għażiet jgħid li Simon Busuttil se taħa azzjoni ju dwar il-każ ta' Beppe Fenek Adami. Jien, flok Simon, ngħidlu, isma', għandek tissospendi ruħ. Iżda Simon Busuttil sejjaħ lil dan il-każ velat minn ġurnalist barrani bħala montatura.